471,554. Dan kien in-numru ta' passiġġieri li s-sena li għaddiet ġew Malta fuq cruise liner. Skont statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, dan ifisser żieda ta' 9.3% fuq l-2013 li jfisser ukoll 32,500 passiġġier aktar mis-sena ta' qabel. Minn dawn 77.9% ġew minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, filwaqt li aktar minn 29,000 passiġġier ġew minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea. L-akbar żieda fil-passiġġieri kienu ġejjin mis-suq Ġermaniż u dak Franċiż. Il-passiġġieri mill-Ġermanja żdiedu b'29,314 filwaqt li dawk Franċiżi żdiedu b'28,508 passiġġieri. Kien irreġistrat tnaqqis fil-passiġġieri li ġew mir-Renju Unit u minn Spanja. B'kollox matul is-sena li għaddiet ġew f'Malta 303 cruise liners b'medja ta' 1,556 passiġġier fuq kull wieħed. Aktar minn nofs il-passiġġieri li ġew Malta bi cruise liner kienu nisa u l-maġġoranza tagħhom kienu anzjani.